Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Qed tarfuh dan il-ħoss? Dan huwa l-ħoss tat-traffiku. Naħseb kemm il-darba smajtuh. Jeżistu ħafna tipi ta' mezzi ta' trasport. Dawn il-mezzi nużawhom biex jieħduna minn post għal ieħor. L-aktar mezzi ta' trasport li naraw huma dawk ta' fuq l-art, dawk il-mezzi ta' trasport li naraw fi triq. Jeżistu 3 tipi ta' mezzi ta' trasport. Dawk tal-ajru, dawk ta' fuq it-triq u dawk ta' fuq il-baħar. Illum, Nunu qed jilgħab logħba. Ejja nilagħbuha miegħu. Nunu għandu ħafna stampi differenti, kollha ta' mezzi differenti ta' trasport. Nunu irid jażel liema minnhom huma mezzi ta' trasport tal-art. Ejja ngħinuh. Ara l-ewwel waħda, qegħdin tarfuha x'inhi din? Ekku, din hija karozza. Karozza jkollha 4 roti, 2 fuq quddiem u 2 oħra fuq wara. U n-nies ipoġġu fuq ġewwa u jsuquha fit-toroq. U l-karozza jkollha ħorn ukoll. Mela l-karozza nsuqha fit-toroq, mela l-karozza hija mezz ta' trasport tal-art, mhux veru. U rin oħra Nunu. Il-laħwa kemm hu sabiħ dan x'inhu? Tafu x'inhu dan tfal? Dan ngħidulu helikopter. Ara, għandu skrun kbir fuq u skrun ieħor żgħir fuq wara. L-iskrun jibda jdur u l-helikopter jinqata' mill-art u jitla fis-sema fil-għoli fl-għoli. Isimgħuh x'ħoss jagħmel. Mela la jitla fis-sema, mela dan mhux mezz ta' trasport tal-art. Ekku, il-helikopter huwa mezz ta' trasport tal-ajru. Għandek oħra x'turina Nunu. Ħanara, dan donni ġieli rajtu qabel? Intom qed tarfuh tfal. Taf li qed narfu? Dan hu l-van li juża Grezzju biex iwassal xi kaxxa jew xi tabija lil xi ħadd. Il-van ta' Grezzju għandu kaxxa kbira fuq wara fejn jabbi l-kaxxi li jġor. U bħal karozza, il-van ta' Grezzju ukoll għandu 4 roti, 2 quddiem u 2 wara. U tafu xiex? Il-van ta' Grezzju ukoll huwa mezz ta' trasport tal-art. Liema mezzi ta' trasport jiġuk f'moħħok meta tisma' l-kelma triq? Jiena f'moħħi qed jiġuni ħafna mezzi ta' trasport differenti, imma l-ewwel wieħed li qed naħseb fih ikollu 2 roti, waħda fuq wara u waħda fuq quddiem. Jibda bl-ittra M. Ekku, motur! Il-motur jinstaq fuq l-art u naraw fi triq. Isimha. Jeżisti mezz ieħor ta' trasport li jiġbaħ lill-mutur, imma dan jistgħu jużaw ukoll it-tfal. Probabbli anke int għandek xi waħda u wkoll ikun fiha 2 roti. Ekku, ir-rota. Inti għandek xi rota? Jiena l-għena tiegħi immur xi dawra fil-kampanja bir-rota. Ir-rota wkoll nużawha fuq l-art u tista' twassalna minn post għal ieħor. Qed naħseb f'mezz ieħor ta' trasport. Din ikollha 4 roti u wkoll nużawha fuq l-art. Sakemm ma jkollniex xi toqba f'xi rota minnhom. Kważi kull familja jkollha waħda minn dawn, ta' min kbira u ta' min iżgħar. Tajt il-karozza! Il-karozza tinstaq fuq l-art u wkoll toħodna minn post għal ieħor. Infatti, il-karozzi huma l-aktar mezz ta' trasport popolari. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw.
l-lum ser nejdu ċaw.